Sallum il-ġurnata, il-Ministeru tal-Finanzi kien qed jilqa' l-proposti mingħand il-pubbliku b'rabta mal-baġit permezz tal-konsultazzjoni u dawk mibgħuta b'email. Sabiex din issir ferm iktar faċli għall-baġit tas-sena d-dieħla, l-istess Ministeru nieda app ġdida fuq il-mobile biex il-pubbliku jibgħat is-suġġerimenti tiegħu. Angela Buttigieg, ekonomista fi ħdan il-Ministeru tal-Finanzi, tkellmet ma' One News dwar din l-innovazzjoni. Qed nagħmluha iżjed faċli biex wieħed iressaq l-idejat tiegħu għand il-Ministeru tal-Finanzi billi juża mobile app li hija Malta Budget 2020 fejn wieħed jista' jibgħat l-idea tiegħu mill-kumdita ta' daru jew inkella jkun fejn ikun bażikament. L-app tista' titniżżel b'xejn kemm minn fuq l-App Store għal min għandu iPhone u anke minn fuq Google Play għal min għandu Android. Apparti li faċli titniżżel, faċli wkoll sabiex tintuża. Kull ma ħad titolbok hija 3 affarijiet, l-età, il-ġeneru u se titolbok ukoll post, ħajkollok post inti fejn tniżżel l-idea tiegħek. Ġifieri hija sempliċi ħafna. Imbagħad il-bniedem jafa' submit u din tmur awtomatikament għand il-Ministeru għall-Finanzi, ġifieri tiġi awtomatikament għandna. Fil-Ministeru tal-Finanzi hemm grupp ta' nies li tifforma parti minnu Buttigieg u li se jkunu qed jaraw suġġeriment sabiex jażlu dawk fattibbli. Jekk naraw li huma fattibbli iva ħan inkluduhom fil-budget għax aħna nixtiequ wara kollox li l-budget ikollu iżjed miżuri li ġejjin direttament mingħand in-nies għax wara kollox il-budget huwa mimli miżuri li jolqtu lin-nies in ġenerali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.